Fil-kapitali Ġermaniża Berlin is-sibt filgħaxija tal-asseparju fuq is-16 l-edizzjoni tal-Logħob Dinji tal-Olimpjadi Speċjali li se jibqgħu għaddejjin sal-25 ta' Ġunju bit-tema #UnbeatableTogether. Permezz tal-isport kulħadd se jkun qed jingħaqad flimkien sabiex jiġu ċċelebrati l-inklusività, ir-rispett u l-imħabba. L-Special Olympics iservu wkoll ta' vetrina għall-inklusività li pajjiżna tant joss. Dal-avveniment sportiv li huwa mfittex u segwit minn ħafna joħroġ l-importanza li l-persuna temmen fiha nnifisha u li jekk temmen fl-abbiltajiet u l-ħiliet tagħha tasal żgur. Għaċ-ċerimonja tal-ftuħ ħadu sem 7,000 atleta. Pajjiżna qed jipparteċipa ma' 189 pajjiż ieħor f'24 dixxilpina sportiva. Il-kontingent Malti li huwa format minn 22 atleta b'5 atleti Unified Partners qed jieħu sehem f'7 dixxilpini sportivi. Malta se tkun qed tieħu sehem fl-awm, l-atletika, boċċe, bowling, ċikliżmu, awm u table tennis. Waħda mill-atleti Maltin hija Anne-Marie Buġejja. Inkompeti fi Special Olympics hija ħafna ħaġa sabiħa il-pajjiżi kollha miegħek li nagħtu l-100% tagħna kollox. Onorata ħafna li ħanippreżenta lil pajjiż li huwa Malta huwa pajjiż żgħir. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-ftuħ kien hemm il-kap tad-delegazzjoni u d-direttur nazzjonali tal-Special Olympics Malta Anna Kallejja, il-President tal-Special Olympics Malta Dr. Lidja Abela u l-assistent kap tad-delegazzjoni u direttur sportiv tal-Special Olympics Malta Cristabel D'Amato, flimkien ma' diversi uffiċjali Maltin oħrajn involuti f'dan il-logħob.